Beda jinħass ir-riżultat ta' xhur ta' tħejjiet biex pajjiżna jorganizza wieħed mill-ikbar avvenimenti internazzjonali din is-sena. Dik li hija laqgħa ta' 53 mexxej tal-pajjiżi li xi darba kienu kolonji tal-Ingilterra. Issa li qabdu r-ritmu diversi fora li jsiru fil-jiem ta' qabel jiltaqgħu il-mexxejja, l-attenzjoni tibda ddur fuq il-qofol tal-avveniment. Il-ħamis tasal Malta r-Reġina Elisabetta II u f'lukanda ewlenija nhar il-ġimgħa jsiru l-iktar sessjonijiet importanti ta' CHOGM 2015, sessjonijiet li għalihom diġà kkonfermaw il-maġġoranza tal-mexxejja. Sissanna konferma ta' David Cameron kif ukoll Justin Trudeau li għadu kif ġie elett ġewwa l-Kanada, għandna wkoll konferma min-naħa tal-Awstralja, kif ukoll diversi heads of government li diġà waslu f'pajjiżna u ħajkun qed jipparteċipaw ukoll fil-Business Forum. Ma' 700 ġurnalist minn aġenziji tal-aħbarijiet minn madwar id-dinja se jkunu f'pajjiżna għal 3 ijiem sħaħ isegwu dan l-avveniment. U ma se jkunu bbażati f'San Ġiljan fejn intrama ċentru għall-midja ma'mmar bil-faċilitajiet kollha. Minn hemm jittieħdu għall-avvenimenti madwar il-pajjiż. Mal-qofol naħseb tintlaħaq il-ġimgħa fejn għandna żjed minn press conference waħda, mistennija press conference fejn jitħabbar l-isem ta' Segretarju Ġenerali ġdid li hija waħda mir-raġunijiet li ħajkun hemm interessi kbar ċ-CHOGM ta' Malta. Għandna wkoll press conference wara s-sessjoni speċjali fuq il-klima li għaliha mistennija jattendu Segretarju Ġenerali tal-United Nations u kif ukoll il-President ta' Franza. Intant mill-barakka ta' fuq il-ġurnalisti se jkollhom l-opportunità li waslu xandiriet u kollegamenti b'mod dirett. Għal darb'oħra, l-organizzaturi ħasbu li jisfruttaw il-potenzjal ta' pajjiżna. Kif qed ngħidu għażilna l-barakka ta' fuq għax għandek naħseb waħda mill-isbaħ veduti ta' Malta u għandek ukoll il-venue li fiha ħajsir ir-retreat tal-Heads of Government. Hemmhekk jiġifieri ġurnalisti jistgħu jmorru u filwaqt li jkunu qed jirrapportaw l-aħbarijiet ikunu anke qed jagħtu naqra toma tal-isbuħija ta' Malta lill-semmija tagħhom internazzjonali.